Simon Busuttil ma rnexxielu jnaqqas xejn mid-distak ta' fiduċja li għandu mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan skont l-aħħar Transbarometer li ppubblikat il-Malta Today wara jiem li fihom l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għamlet kampanja qalila u saħansitra mbuttat mozzjoni ta' ċensura fil-konfront tal-Prim Ministru. Minkejja l-attakki u l-attitudni aggressiva tal-kap tal-Oppożizzjoni, Joseph Muscat għadu l-aktar mexxej fdat f'Malta. Il-Prim Ministru żamm id-differenza ta' 7% fuq Simon Busuttil fid-dawl li Muscat anke ħad deċiżjoni fil-konfront ta' Ministru minn tiegħu fil-Kabinett. Fil-fatt id-deċiżjonijiet anke forsi xi ftit diffiċli li l-Prim Ministru jieħu kienu anke riflessi b'mod pożittiv fuqu f'dan l-aħħar stħarriġ. Joseph Muscat mhux biss saħħaħ postu ma' dawk li fl-aħħar elezzjoni vvotaw lil Partit Laburista, iżda baqgħu wkoll fuq quddiem fost dawk meqjusa switchers. Barra minn hekk jidher li Muscat żied fl-appoġġ mogħti mill-votanti leali għall Partit Laburista. Hawnhekk il-Prim Ministru żied l-appoġġ b'5% filwaqt li mal-votanti leali lejn il-Partit Nazzjonalista Busuttil żied biss 2%. L-istħarriġ tal-Malta Today jispjega li ż-żewġ mexxejja huma iktar popolari mill-partiti tagħhom, iżda huwa il-Partit Laburista li għandu fejn ikabbar il-vantaġġ tiegħu għaliex Muscat huwa iżjevdat minn Busuttil. Fil-ħarġa tal-Malta Today intqal ukoll li dan kien l-aħjar trust rating għal Muscat sa minn Jannar tas-sena l-oħra. Intant minkejja li l-istħarriġ isemmi li hemm mal-10% li rrispondew ma jafux, reġa' ġie kkonfermat li kieku kellha ssir elezzjoni għada jirbaħa il-Partit Laburista.